Le m'intix miġnuna, meta ma tagħmilx exercise huwa normali illi inti jaqbdek iktar ġuħ. Din hija mistoqsija illi nismaħa ħafna jgħiduli kif meta ma nagħmilx training nikol iktar. Hija xi ħaġa pjuttost normali, ir-raġuni qiegħda hawnhekk. Illi number one intom tkunu fixkiltu naqra rutina. Mela ikolkom rutina li tagħmlu l-exercise naqra intensiv kważi kuljum. Meta intom ma imxejtux ma dik ir-rutina, mela meta ġisimkom qed isib ruħu iktar forsi iktar stressjat, għax forsi ma battax dak iċ-ċertu stress waqt l-exercise. Forsi jħossu li ma ħax dik il-kedda biżejjed għax ironikament kedda tajba tajjeb exercise intensiv sabu li naqqas l-aptit iżejjed. Allura ikun normali illi forsi aħna ikonna aktar ġuħ jew dik ir-rokna vojta jew inkella immorru għall-ikel bħala mezz ta' comfort. Għax dak l-istress illi jkollna flok ma aħna niżvugaw waqt it-training idu niżvugaw f'xi ħaġa oħra u normalment il-culprit ikun l-ikel. Allora l-parri tiegħi huwa dan. Illi intom ħassibu nofsija kemm jista' jkun anka kuljum 5 darbit fil-ġimgħa, 4, iktar kemm ġisimkom jiflaħ jagħmel importanti illi tagħmlu. Ħalli dik ir-rutina żommu għaddejja għax dik ir-rutina mhux tgħinkom biss biex ma tiklux iż-żejjed, imma tgħinkom ukoll biex tbattlu l-istress ta' kuljum. U issa li t-temp beda jisħon iktar u iktar ħajpreparakom biex hekk il-bamiliet fis-sajf tidru, tħossukom u taġixxu ħafna ħjar. Niltaqgħu.